Fi New York, Malta flimkien ma' rappreżentanti ta' diversi pajjiżi oħra tal-Punent l-erba' ħarġet il barra mill-laqgħa tal-Kunsill tas-Sigurtà ta' Nazzjonijiet Uniti ippreseduta mir-Russja. Din is-sena u sena d-dieħla Malta qed isservi bħala membru mhux permanenti fil-Kunsill tas-Sigurtà li għal dan ix-xahar qed tippresedih ir-Russja, membru permanenti fl-istess Kunsill. Kelliem mal-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ qal il-One News li l-Presidenza Russa tal-Kunsill tas-Sigurtà organizzat laqgħa dwar l-evakwazzjoni ta' tfal miż-żona ta' konflitt fl-Ukrajna. Il-Ministeru spjega li biex taġġorna lill-Kunsill dwar dan, ir-Russja stiednet lill-Kummissarju tal-Presidenza Russa għad-drittijiet tat-tfal Marija Lvova-Belova li tpoġġiet taħt ta' akkuża mill-Qorti Kriminali Internazzjonali għall-allegata responsabilità kriminali ta' deportazzjoni illegali u trasferiment ta' tfal Ukreni minn inħawi okkupati fl-Ukrajna lejn ir-Russja. Barra minn hekk ir-Russja stiednet ukoll biex jitkellmu żewġ uffiċjali mill-hekk imsejħa Repubblika tal-Poplu tad-Donetsk. Quddiem din is-sitwazzjoni, ir-rappreżentanti ta' Malta flimkien ma' dawk tal-Istati Uniti, tar-Renju Unit u tal-Albanija telqu l-barra mis-sala bi protesta waqt li kienu qed jitkellmu dawn l-individwi. Il-Ministeru qal li Malta qiset l-għażla tal-kelliema tar-Russja bħala affront lejn il-membri tal-Kunsill tas-Sigurtà u lejn il-komunità internazzjonali u sinjal ieħor ċar tal-istimerrija tar-Russja lejn in-Nazzjonijiet Uniti. Il-Ministeru qal ukoll il-preżenza ta' Malta u ta' membri oħra li jaħsbuha bħala fil-Kunsill tas-Sigurtà waqt il-laqgħa kienet purament biex joħduha kontra id-diżinformazzjoni Russa.